Jiena Francis Ċefaj mill-Parroċċa ta' Santa Marija ta' Żebbuġ. Jien għandi 55 sena, ngħix ma' oħti Marija. Aħna 2 persuna nieqsa mid-dawl. Jien naħdem il-Kunsill ta' Żebbuġ u x-xogħol tiegħi nirrispondi t-telefon, niffalja l-karti u li kull ma niġi mitluba nagħmel l-ħtiġijiet li jkun hemm fl-uffiċċju nagħmilhom. Fil-parroċċa jien membru attiv fil-Leġjun ta' Marija, immexxi l-liġi bħalissa għax aħna qegħdin kull 6 snin inbidlu bħalissa jien qiegħda mmexxi l-liġi tan-nisa fiż-Żebbuġ u mmexxi il-Presidium tal-Intermedji ukoll ikunu minn 14 sa 18 u jiena membru attiva fil-Kor Santa Marija u jien nqassam rivisti l-Ħajja Fawdex u l-Knisja Missjonarja u l-Bulletin kull ġimgħa u Klemm il-Ħajja wkoll inqassamhom. U meta niġi mitluba biex nagħmel xi xogħol fil-parroċċa sa fejn nista' dejjem nagħmlu mill-qalb. Inħossni kuntenta ħafna li nagħmel dan ix-xogħol li qiegħda fil-liġi, qiegħda fil-kor, inħobb inkanta ħafna u nem fil-parroċċa, nieħu pjaċir nagħmlu minn qalbi u għax jien kbirt meta kont żgħira il-familja tiegħi, il-ġenituri tiegħi kienu jħobbu jgħinu fil-parroċċa u jien mbagħad tikber f'dak l-ambjent. Isik tħoss xi ħaġa fil-ħajja tiegħek li jekk ma tagħmlux minkarja li jkollok ħafna impenji imma xorta tkun ferħana li qed tagħmel dan ix-xogħol. Nixtieq nagħmel iktar kieku imma minħabba li jien persuna nieqsa mid-dawl imbagħad ma nkunx nista' nagħmel ċertu affarijiet imma s'effen nista' dejjem nagħmel mill-aħjar li nistgħu. U mill-quwa ħafna fil-kor jenuni, sħabi, kull fejn inkun insib lajnuna dejjem lajnuna minn kulħadd.